Il-Kummissjoni Elettorali irċeviet 304 nominazzjonijiet ta' kandidati għall-elezzjoni ġenerali tas-26 ta' Marzu li ġej. Minn dawn 229 nominazzjoni huma ta' kandidati irġiel, filwaqt li 75 huma ta' kandidati nisa. Fl-elezzjoni se jikkontestaw 7 partiti politiċi u kif ukoll 7 kandidati indipendenti. F'isem il-Partit Laburista hemm 122 nominazzjoni, filwaqt li għall-Partit Nazzjonalista hemm 108 nominazzjonijiet. In-nominazzjonijiet f'isem il-Partit Laburista jinkludu 96 nominazzjoni ta' kandidati irġiel u 25 ta' kandidati femminili. Għall-ewwel darba f'din l-elezzjoni ser ikun qed jitħaddem il-mekkaniżmu għall-ugwaljanza fis-sessi, mekkaniżmu li introduċa Gvern Laburista biex ikun hemm rappreżentanza aktar ugwali fil-Parlament. Il-kap tal-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista, Louis Gatt, qal li dan l-eżerċizzju tal-mekkaniżmu ġdid se jsir wara li jsiru l-elezzjonijiet każwali, jiġifieri dan se jkun l-aħħar eżerċizzju fil-proċess elettorali. Fejn hemmhekk jistgħu jiġu eleġġuti sa 12 il-persuna tas-sess oppost illi jkunu inqas mis-sess l-ieħor. L-aktar żewġ distretti li fuqhom se jikkontestaw kandidati u allura se jkollhom l-itwal polza tal-vot huma it-8 u l-10 distrett li għandhom 28 kandidati l wieħed. It-13 il-distrett jiġifieri Għawdex għandu lanqas numru ta' kandidati b'total ta' 17. Intant salħat fil-għaxija tqasmu 71% tad-dokumenti tal-vot. L-aktar lokalità li tqasmu voti fija kienet dik ta' Ħaddingli fejn tqasmu 89% tal-voti, filwaqt li lanqas dik ta' San Pawl il-Baħar fejn tqasmu 45%. It-qassim tal-voti bib jibqa' dej sa nhar il-ġimgħa li ġej. Il-Pulizija ħibqgħu jagħmlu t-tieni u tielet round u kemm hemm bżonn sabiex jippruvaw iqasmu daw id-dokumenti tal-votazzjoni. F'Għawdex tqasmu 64% tad-dokumenti tal-vot iżda f'din il-gżira hemm ammont ta' votanti li minkejja reġistrati f'Għawdex huma joqogħdu Malta. Il-Kummissjoni Elettorali qed tagħmel arranġamenti sabiex id-dokument tal-vot jinġib ġewwa Malta, iżda ma dan kollu dawn xorta jivvotaw f'Għawdex. Hemm formula il-Kommissjoni Elettorali jridu jimlewha sabiex fl-aħħar ġimgħa l-Kommissjoni Elettorali tkun tista' twassalulhom ġewwa Malta u jkunu jistgħu jiġbruh minn ġewwa n-naxxar. Gatt tappella wkoll biex min irċieva xi dokumenti tal-vot ta' qraba li jinsabu residenti f'dar tal-anzjani dawn għandhom jgħadduh lill-istess anzjani sal-ġimgħa 18 ta' Marzu. Dan hekk kif l-elezzjonijiet fid-djar tal-anzjani se jsiru ġimgħa qabel nhar is-17 ta' Marzu. L-anzjani se jkunu jistgħu jivvutaw skont id-distrett li d-dokument tal-vot u reġistrat fuqu, anke jekk il-post tal-votazzjoni se tkun id-dar tal-anzjani stess. Dawk l-anzjani illi ma nġabarx id-dokument tal-vot tagħhom il għaliex jew ma kien hemm ħadd id-dar jew għal xi raġuni ma nġabarx, il-Kummissjoni Elettorali tagħmel l-arranġamenti apposta sabiex tiġbor dawk id-dokumenti tal-votazzjoni il-Kummissjoni Elettorali nnifisha u dikinhar tal-votazzjoni fit-19 ta' Marzu tagħtihom dak il-ħin sabiex ikunu jistgħu jeżerċitaw id-dritt tal-vot. Sabiex wieħed jivverifika jew saqsi dwar il-proċess elettorali jista' jċempel l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq 2090 1531 jew 2090 1528.